itgewba f'sema skur, tinsta fejn dur, twassalni fejn nixtieq mill-idla modijiet. Minn meta kelli ftit snin kelli din ix-xewqa. Nara daw jibdi nara ismi jirrifletti ġewwa din il-kewba. Itgewba f'sema skur, tinsta fejn dur, twassalni fejn nixtieq mill-idla modijiet. Jien provajt nifmek, provajt nifhem kull punt, ma qatx inħares lura xorta ħriġ b'diżappunt. Għax qalbi jimkisra billi nipprova l-aħjar, ninsa dik il-ġurnata li rajtek l-isptar. L-aħħar nifs wasal u wasal fil-qrib, forsi l-aħjar triq li tista' ssib. Wiċċek kien bikken fl-istess ħin bit-bissima, kienet wisqalina l-aħbar li jaf tħallina, kienet wisqalina l-aħbar li jaf tħallina. Id-dewwi l-ħruq għalkemm qatt ma lab man-nar, tfiddex it-tajjeb u taffaċċa l-imrar, tħares lejn ix-xemx u tħoss kesħa ta' jannar. Ħajtli naqra kif għaliex id-destin kattiv, mulej ħajtli naqra kif għaliex id-destin kattiv. Minn meta kelli ftit snin kelli din ix-xewqa. Nara daw jibdi nara ismi jirrifletti ġewwa din il-kewba. Itgewba f'sema skur, tinsta fejn dur, twassalni fejn nixtieq mill-idla modijiet. Minn meta kelli ftit snin kelli din ix-xewqa. Nara daw jibdi nara ismi jirrifletti ġewwa din il-kewba. Itgewba f'sema skur, tinsta fejn dur, twassalni fejn nixtieq mill-idla modijiet. Mill-idla modijiet, bħal-logħba tal-biċċiet. Ħajtli kemm il-darba din il-logħba bikkiet. Lilek insies parixxiet f'ħakkatajn, ix-xita skarsa u xorta nafġu fit-tajn. Il-moħħ ibiddel il-konsekwenza ta' żmien, bħal-ħsejjes li qed tisma' f'din l-idra bla tmiem. Bħal-meta ħampoġġi bil-qiegħda u niftaħ fl-ixkun, nofs triq nibni x'inħoss ma' binti illum. Għax aħda x'inħoss mhux evidenti jissejjed, bħal kif tħobb niedem li qabel twieled kien mejjed. Il-ħin destin bħall-istess kitba moħbija, fernezija ta' kliem waqt li tiddubi ta' xed stret. Il-fuq inħares lejk rispett, nixtieq li qed